Il-MEPA f'konferenza tal-aħbarijiet ħabbret li d-Direttorat tal-Ambjent kien qed jipproponi li nħareġ permess ta' 9 xhur biex jitħaddem l-impjant tal-Power Station f'Dellimara. Dan bilan li f'dan il-perjodu kumitat li se jinħatar għal tal-apposta jagħmel monitoraġġ tal-emissjonijiet u l-iskart li se jkun qed jiġġenera dan l-impjant li jaħdem bil-heavy fuel oil. L-istess direttorat qed jipproponi li fuq dan il-kumitat ikun hemm id-Direttur tal-Ambjent Petra Bianchi u r-rappreżentanti mill-Ene Malta u dawk li qed joġġezzjonaw għal dan l-iżvilupp. Il-kundizzjoni li qed issir ma' dan il-permess li qed ikun propost u li dan l-impjant jaħdem bil-heavy fuel oil u bid-diesel. Il-ġenerazzjoni tal-elettriku b'sistema li taħdem bil-heavy fuel oil ma tistax taqbeż 10 kili ta' kubrita għal kull tunella ta' fuel. Hemm ukoll il-kundizzjoni li l-Ene Malta sa tmiem l-2012 tippreżenta studju dwar il-possibilità li l-impjant ta' Dellimara ma jibqax jopera bil-heavy fuel oil imma jkun konvertit għal gass. Petra Bianchi qalet li minn analiżi li għamlet l-Ene Malta jekk l-impjant jaħdem bid-diesel ikun hemm żieda ta' 20 miljun euro fuq 8 xhur li waslu għal żieda ta' 10% fit-tariffi tad-dawl. Id-deċiżjoni dwar din il-proposta se tkun qed tittieħed mill-bord fil-5 ta' Diċembru.